Nhar il-ħamis 7 ta' Ġunju fil-Port il-Kbir ser jittella l-ispettaklu Pageant of the Seas, fejn fost l-attrazzjonijiet ewlenin se jkun hemm ballun pirotekniku li nħadem mill-Għaqda tan-Nar Santa Katarina taż-Żurrieq, li huwa l-akbar li qatt inħaraq f'Malta. Il-ħidma fuq dan il-ballun bdiet xejn inqas minn sena ilu. Net News sar il-Kamra tan-Nar ta' Santa Katarina taż-Żurrieq fejn tkellem ma' detentur tal-Kamra Sandro Borg, illi spjega li dan il-ballun għandu diametru ta' madwar 53 purzier u li fih xejn inqas minn 500 ballun ieħor żgħir fih. Il-ballun huwa kbir 53 purzier, ħajjanħaraq nhar is-7 ta' Ġunju għal Pageant of the Seas u ħajkun bħala rekord nazzjonali. Għandu kanna twila 30 piet u tisen 6 tunnellati u jisen 568 kilo. Fih 500 ballun ġa fih u qed nippruvaw naqbsu r-rekord li qbiżna ta' sentejlu li huwa tagħna stess li kien ta' 38 purzier. Dan il-ballun li jiżan aktar minn 560 kg ser jkun qed jagħlaq l-ispettaklu Pageant of the Seas għal ħabta tal-11 ta' filgħaxija minn Fort Ricassi flimkien ma' spettakli oħra tal-Lob tan-Nar.